Kert Lanzon ta' 26 sena ngħata l-ħelsin mill-arrest wara li wieġeb mhux ħati li ħaraq appartament fejn kien jgħix hu stess. Fil-qort instama li l-imputatu sit l-appartament kellhom xi diskwit qabel l-allegat ħruq tal-appartament. Dakinhar tal-ħruq il-pulizija waslu fuq il-post fejn mill-ewwel bdew jitkellmu mal-imputat u s-sieħba tiegħu. L-investigazzjoni tal-pulizija wriet li ma kien hemm ebda żgas fil-bibien kif ukoll instabu traċċi ta' kimiċi li jinħarqu. Intqal ukoll li mal-ħajt instab messaġġ biż-żeba fjammabbli fejn kien hemm miktub xon waslet tiegħek, messaġġ li jindirizza s-sit tal-appartament. Il-prosekuzzjoni qalet li l-imputat qal lill-pulizija li dakinhar tal-ħruq huwa mar iwassal lit-tfajla tiegħu fejn taħdem u wara dan mar ix-xogħol. Iżda meta l-pulizija traċċaw il-mowbajl tiegħu, allegatament sabu li huwa kien viċin l-appartament fil-ħin tal-ħruq. Apparti minn hekk l-investigazzjoni tal-pulizija sabet ukoll li l-imputat allegatament kien xtara żeba fjammabbli. Id-difiża talbet il-ħelsien mill-arrest li ma talba ġiet oġġezzjonata mill-prosekuzzjoni, dan minħabba biża ta' intraġġ tal-provi. Apparti minn hekk ġie spjegat ukoll kif fl-għada tal-ħruq l-imputat allegatament ċempel lis-sit tal-appartamenti fejn qallu li tiegħu għadha ġejja. Il-qorti laqgħet it-talba tal-ħelsien mill-arrest fuq diversi kundizzjonijiet, fosthom li ma jkellem lill-ebda xhieda, jiffirma fl-asta darbtejn f'ġimgħa, jagħti depożitu ta' 7,000 euro u garanzija personali ta' 20,000 euro. Il-qorti ħarġet ukoll ordni ta' protezzjoni fuq sit l-appartament.